Para ġewwa Credit Union qisu li dan il-budget huwa l-bot minn dak mistenni. Għalkemm isna wkoll li fil-budget hemm xi miżuri li taffu ftit mill-pisijiet fuq il-klassi medja, però ħalla lil poplu ġenerali, speċjalment il-ħaddiema u l-pensjonanti u l-familja tagħhom mobbijin bil-pisijiet. Fuq quddiem net il-pisijiet tat-tariffi tad-dawl l-ilma. Il-gvern ma kellux il-kuraġġ f'dan il-budget illi jiddeċiedi dwar il-maternity leave. Għal-fatt illi qed jgħid li ħajtfaħħa quddiem l-MCSD. Meta l-gvern stess jaf illi fl-MCSD m'hemmx qbil dwar dan bejn min ħaddem u l-unions. Meta l-gvern jaf illi sar repressjoni fuq min ħaddem biex ma jagħmilx din il-miżura fil-budget. Tajjeb ngħidu li ġewwa Credit Union disappuntata għal fatt illi ħafna mill-proposti serji li għamlet ġew warba min-naħa tal-gvern. Dan il-budget fih ħafna mistoqsijiet xi wieħed iwieġeb. Fost dawn irridu naraw kif il-gvern ħajara kif ħajnaqqas ix-xogħol prekarju f'pajjiżna. Kif ħajġbor 46 miljun euro mill-bolla tas-Sigurtà Soċjali. Tajjeb ngħidu li din hija l-ewwel reazzjoni ta' ġewwa Credit Union, ir-reazzjoni uffiċjali tal-Union toħroġ nhar il-ħamis meta jintaqa' l-Kunsill Nazzjonali u joħroġ ir-reazzjoni uffiċjali tiegħu.